Bħalissa l-artist Rupert Ċafaj għaddej b'xogħol fuq pittura li se tkun qed titpoġġa fid-daħla taċ-Ċentru Nazzjonali fil-Ħamrun. Din il-pittura hija ispirata mit-tliet temi li kiteb madwar 100 sen ilu l-eks deputat mexxej tal-Partit Laburista u kittieb José Mercer, kif spjega ma' News l-artist stess. Il-pittura torbot ma' tliet aspetti prinċipali tal-ħajja, li huma l-edukazzjoni, li hija x-xogħol, u d-dinja tal-ħajja personali. Dak kollu li nagħmlu li mhux marbut max-xogħol u marbut mal-edukazzjoni tagħna. U l-importanza ta' dawn l-aspetti fil-ħajja tal-bniedem. Waqt żjara fl-istudju tal-artist mill-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzoppardi u s-segretarju organizzattiv William Lewis, l-artist spjega l-materjal li se jkunu jintużaw. Parti mill-xogħol artistiku ħajkun involut fih ħafna materjali u ħafna prodotti u biċċiet ta' prodotti li nużaw fil-ħajja ta' kuljum. Affarijiet żgħar minn kalzetti ta' tfal jew pitazz jew ktieb jew folji ta' ktieb jew biċċiet ta' boiler suit, biċċiet ta' prodotti u materjali użati li għandhom storja anonima u storja li forsi ħadd ma jaf biha. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzoppardi qal kif din il-pittura għandha sinifikat importanti. Din ħakkun biċċa arti verament interessanti li tilqak kif tasal fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u iktar milli sabiħ tagħha iktar il-messaġġ politiku soċjali li twassal din il-biċċa arti u kif ukoll anke minn fejn oriġinat minn kliem sabiħ u meqjus ta' José Mercer.